Mit-tlet persuni fl-ogħla tliet karigi tal-Partit Nazzjonalista sa issa huwa l-Viċi Kap Beppe Feneka-Adami li mhu qed jeskludi xejn. Dak li fl-aħħar 4 snin kien fost l-iktar voċiferi fil-Partit Nazzjonalista spikka għas-silenzju tiegħu mill-mument tat-telfa b'mod partikolari wara li Simon Busuttil ħabbar li mhux se jerġa' jikkontesta għal kap tal-partit. Imkejjen fid-Dar Ċentrali qalu li dan huwa indikazzjoni ċara li Beppe Feneka-Adami mhu jeskludi xejn, anke għax meta Simon Busuttil qal li t-tim ta' tmexxija mhux se jkun qed jerġa' jikkontesta, għamel referenza li ħadd ma kien se jikkontesta għall-istess kariga li qiegħed fiha. Imma imkien ma kien esklus li membri tal-grupp ta' tmexxija jikkontestaw karigi oħra. Fil-fatt jirriżulta li Beppe Feneka-Adami kien l-iktar wieħed voċiferu mit-trio tal-mexxejja qabel ittieħdet deċiżjoni li jwarbu għal kollox. Fil-waqt li Mario De Marco għamel ċar mill-ewwel il-ħsieb li posthom ma kienx għadu hemm wara d-diżappunt ta' 3 ta' Ġunju, Simon Busuttil dam jaħsibha qabel ħabbar dan fil-5 ta' Ġunju. Min-naħa l-oħra, internament, Beppe Feneka-Adami kien l-iktar voċiferu li ma kienx hemm bżonn riżenja immedjata. L-imkejjen tagħna isostnu li dan ifisser li Beppe Feneka-Adami ma qatax qalbu għal kollox milli jkun kandidat għal kap tal-partit u jirriżulta li fl-aħħar jiem tkellem ma' kunsillieri diversi biex jieħu kont tal-appoġġ li jista' jgawdi fost l-iruq tal-partit. Beppe Feneka-Adami kiteb fuq Facebook fl-10 ta' Ġunju li jemmen li triq il-qudiem ili jipperswadu u mhux jinġarru mal-kurrent. Dikjarazzjoni ċara li tindika li Feneka-Adami għadu ma qatax qalbu għal kollox li d-dinastija Feneka-Adami tibqa' tirrenja fil-Partit Nazzjonalista.